Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubitna ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Siedna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Għalli inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, kun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħabżna dak il-jum għatina l-lum għarfilna tabidna bħalma nafra minna ħati għalina daqnix fit iġib isna nistam id-dinja. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla ġabajna u timbini so s-sieta nattan. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu sa dejjem bħal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu aħfrilna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Siedna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna kull jum għatina l-lum, aħfirna dnubidna bħalma naħfru ħati għalina, għadda ħanix fit tiġib iżda l-islam id-dinja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlobajna mit-timbin, issa u fis-sieta tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlobajna mit-timbin, issa u fis-sieta tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlobajna mit-timbin, issa u fis-sieta tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlobajna mit-timbin, issa u fis-sieta tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija malla tlobajna mit-timbin, issa u fis-sieta tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijek,
imbirka inti fost in-nisa u imbierik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob lina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob lina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob lina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob lina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija Malla, itlob lina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kemm il-bidu issa u dejjem għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina retiku bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna d-dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq il-Knisja. Missierna li inti fis-smawiet għadis ismek tiġi saltnatek ikolli tutin kif is-semek daflar. Ħobsna ta' kuljum matina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim Amen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina retiku bniedem bħalna. O Ġesu aħfrilna d-dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-glorja. Meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif is-sema qiegħda fl-ard. خبزنا ذاك اليوم اتينا اللوم اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر للمنوهات علينا ولا تدخلناش في التجريب إذا لسنا مدينين. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. عزيزة مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek عزيزة Ġesu. مريم ملت قبلينا من دمين السوء في السيئة الموت نعم. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. كيف كمل البدو السودية ما يبقى ديم تديم أمين. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġessu li twilet għalina retiku bniedem bħalna. U Ġessu aħfrilna d-dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-Glorja. Meta Sidna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-Anġli, Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif is-sema fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħal ma naħfru l-mnuħat jalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlab għalina midembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lek Marja, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mitemmin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria Messier li dan Spiritu Santu, kif kemm il-bidu issa għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik ismat tal-btana, Ġessu li twilet għalina retiku bniedem bħalna. U Ġessu aħfrilna d-dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tamma tagħna slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-bit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-Ġesù frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisom Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għal-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jekda fl-art. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Glorja lill-Missieru lill-Lebenu lill-Ispiritu Santu. San Giuseppe ta' qalb safja, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħu fis-sliem. Verġni pura qabel it-twelid. Slima lik Marja bil-grazzi mimlija l-mulejmiek imbirek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Verġni pura fit-twelid. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmiek imbirek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Verġni pura wara it-twelid. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulejmiek imbirek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesù. Glorja lill-Missieru lill-Lebenu lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missieru lill-Lebenu lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missieru lill-Lebenu lill-Ispiritu Santu. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna, Missier Etern Alla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu Qaddis Alla, Trinità Qaddisa Alla wieħed, Imqazza Marija, Imqazza Umm Alla, Imqazza xebba ta' xbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja t'Alla, Om li żjed safja, Om li żjed nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-parir tajjeb, Om ta' min ħalaqna, xebba kollok għaqal, xebba li tisħoq kull qima, xebba li tisħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok tjieba, xebba dejjem marbuta malla, mera tal-qdussija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju,
dar tad-deb, arka tar-rabta l-ġdida, bib tas-sema, kewkba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, ken tal-mitinbin, faraġ tal-iminiktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana mnisla minn għall-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana ta' Rożarju Mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħaruftala li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Itlab għalina qaddieshom Alla, nitolbu. Xerret nitolbuk mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna li ma tħabbira tal-anġlu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem, bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sebħ tal-qawmien mill-imwiet bl-istess Kristus Siedna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.